Kemm nixtieq narakom darba waħda biss qabel immut. Qalbi mweġġa' jien inħossni waħdi, mormi bħala oġġett qadim skadut. Jien isem Xena Box Lebrun, għandi 11 sena u ħankanta d-diska jisimha Xejn. Kliem ta' Rita Paċ u mużika ta' Priscilla Bsajla. ġewwa dar ta' xjuħ jistenna l-itfal jiżuruh wara għamel tal-jom kellhom waħdu jħalluh dan xi jħossu ndija u kemm jaħbid moħġo fih għaliex ħadd minn dawn uliedu mhu ftit ta' rispett jurih. Kemm nixtieq narakom imqar darba waħda biss qabel imut. Qalbi mweġġa' jien inħossni waħdi, mormi bħal oġġett qadim skanut. Kemm nixtieq li nisma' ftit leħinkom u bissiema tenħu dawn għajnej flok il-buħ li naħbi ġewwa fija. Jien naftar minn dan ma nixtieq xejn. Jista' jkun ma taħsbux fija, naħseb fikom f'kull mument, kull ma kelli tajtu lilkom u ta' dan nisab kuntent. Saħt inħoss tal-sira lura u naf li ma fadal żmien, iżda likom jien ġammejjed qatt ma nagħdu ħir flimkien. Kemm nixtieq narakom imqar darba waħda biss qabel imut. Qalbi mweġġa' jien inħossni waħdi, mormi bħal oġġett qadim skanut. Kemm nixtieq